Il-Prim Ministru Joseph Muscat ħabbar fil-Parlament li frott ix-xogħol li sar f'Malta fil-Valletta Summit l-ammont ta' immigranti li jaqsmu bil-baħar lejn l-Ewropa mill-Libja naqsu b'70%. Dr. Muscat qal li kien hemm mal-20,000 immigrant li ġew ripatrijati mill-Libja lejn pajjiżhom waqt li l-qawwa navali tal-Libja żammet madwar 16,000 persuna oħra milli taqsam il-baħar. Iċ-ċifri ġew ippreżentati lil mexxejja Ewropej fosthom lill-Prim Ministru Malti waqt summit fi Brussell mir-rappreżentanta għolja Federica Mogherini. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal dan fi stqarrija ministerjali li matula ta' rendikont tal-aħħar summit tal-mexxejja. Irrimarka li waqt li x-xogħol li għamlet Malta fl-aħħar sentejn qed iħalli riżultati konkreti għal pajjiżna u għall-Ewropa, innota b'dispjaċir li qatt hawn pajjiżi li għadhom qed jirreżistu milli juru solidarjetà ma' pajjiżi Ewropej. Dwar l-istruttura permanenti ta' kooperazzjoni bejn il-pajjiżi Ewropej dwar is-sigurtà magħrufa bħala PESCO, Dr. Muscat tenna il-pożizzjoni ta' Malta li tara kif se tiżviluppa u timxi b'kawtela huwa qal biex jiġi assigurat li Malta ma tispiċċax f'pożizzjoni konfliġġenti. Għalli rridu naraw jekk din issa tkun sempliċiment sistema li permezz tagħha jkun hemm koordinament aħjar fil-mod kif stati membri jixtru l-armamenti tagħhom jew hekk hux se tieħu xejra aktar militari. Il-Prim Ministru qal li fix-xhur u fil-ġimgħat li ġejjin se jkunu qed isiru diskussjonijiet importanti dwar din l-istruttura li għandhom jiddeterminaw jekk pajjiżna għandux u jistax ikun parteċipi f'dan l-ambitu Ewropew. Dwar il-Brexit u l-laqa li kellu mal-Prim Ministru Ingliż Theresa May, Dr. Muscat qal li tul il-laqa ikkonferma il-pożizzjoni mill-qrib bejn iż-żewġ pajjiżi. Żied li l-Gvern ingħata assigurazzjoni li mhu fl-interess ta' ħadd li jiddajjef is-settur finanzjarju.